Letteratura Żgħażagħ 2024 u Kristalli tas-Silġ ta' Kirsten Spiteri. Kirsten Spiteri hu r-rebbieħ tal-konkors ta' kitba għaż-żgħażagħ u rebaħ bil-manuskritt tiegħu bl-isem ta' Kristalli tas-Silġ. Romanz jitratta t-tema tas-saħħa mentali ta' tfajla li qed tissielet mal-mod kif tidher u fl-istess ħin qed tfittex l-imħabba. Ma' TVM News ir-rebbieħ tal-konkors esprima sorpriża li rebaħ dan il-premju minħabba li qal li pubblikaturi oħrajn kienu irrifjutaw il-manuskritt tiegħu. Tkellem dwar il-bżonn ta' aktar kotba li jitkellmu fuq realtajiet li għaddejjin minnhom iż-żgħażagħ. Dan il-konkors ġie organizzat mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u l-Aġenzija Żgħażagħ. Uffiċjal mill-Aġenzija Żgħażagħ spjegat li dan il-kors isir blan li aktar żgħażagħ jitħajru jiktbu bil-Malti. Ħeġġeġ li żgħażagħ biex jieħdu sem fl-edizzjoni tas-sena d-dieħla. Is-sottomissjonijiet se jibdew jintlaqgħu mit-23 ta' Jannar. Innotajna li kien hemm gap fil-letteratura għaż-żgħażagħ ta' bej 13 u 18 sena. Allura l-għan ta' dan il-konkors huwa li inħeġġu lin-nies, speċjalment li żgħażagħ biex jikbu manuskritti bil-Malti sabiex nippruvaw nippubblikaw iktar xogħlijiet bil-Malti. Il-Ministru Clifton Grima u Segretarju Parlamentari Keith Azzopardi-Tanti għallu li dan il-konkors ikattar il-letteratura Maltija. Tkellmu dwar il-bżonn li l-pajjiż ikollu aktar awturi żgħażagħ sabiex tkompli titrawwem imħabba lejn l-ilsien Malti.